Disa pajjiżi minn nofsinhar tal-Ewropa fosthom Malta iffirmaw stqarrija konġunta bħala sinjal ta' impenn għall-Mediterran bħala ċentru ta' enerġija nadifa. Din l-istqarrija konġunta ġiet maqbula u ffirmata waqt il-laqgħa tal-Med9 dwar is-settur tal-enerġija li saret fil-jum tal-ħamis f'dar il-Mediterran fil-Belt Valletta. Preżenti għal din il-laqgħa f'pajjiżna kien hawn id-9 Ministri tal-Enerġija mill-pajjiżi Mediterranji tan-nofsinhar tal-Ewropa, jiġifieri minn Malta, mill-Kroazja, minn Ċipru, minn Franza, mill-Greċja, mill-Italja, mill-Portugal, mill-Slovenja u minn Spanja. F'konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem din il-laqgħa f'pajjiżna, il-Ministru għall-Enerġija Maltija Mirjam Dalli qalet li huwa ta' sodisfazzjon li l-pajjiżi kollha jaqblu l-Mediterran ikun protagonist għall-enerġija aktar nadifa. Il-Ministru Dalli qalet li dawn il-pajjiżi qablu li jitwaqqaf kumitat sabiex ikompli ikun hemm aktar kooperazzjoni bejn il-pajjiżi Mediterranji kemm politikament u anke b'mod tekniku. U dan il-ftehim jibqa' għaddej għal tul ta' żmien. Il-Ministru Dalli qalet li din il-kooperazzjoni se twassal biex ikun hemm investiment fis-settur tal-enerġija rinnovabbli għażmien li ġej li se jwassal għal aktar impjiegi. Bilna li jitwaqqaf steering committee biex nikkoordinaw l-isforzi li hemm bżonn ħalli nagħmlu mill-Mediterran hub ta' enerġija rinnovabbli. Konfidenti li pjan bħal dan jista' jattira investiment long term u jista' joħloq iżjed impjiegi fir-reġjun tagħna. Il-Ministri tal-Enerġija tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea stiednu lill-Kummissjoni Ewropea biex isir studju biex tara il-possibiltajiet li jistgħu jsiru f'dan is-settur fosthom permezz ta' fondi Ewropej għall-interconnector tal-elettriku. Il-Ministru Mirjam Dalli sostnit li dan il-ftehim bejn il-pajjiż tal-Mediterran se jkun qed jgħin fl-ambizzjoni tal-Unjoni Ewropea sabiex sal-2050 il-kontinent Ewropew ikun ħieles mill-karbonju. Narfu li investiment f'infrastruttura rinnovabbli mhuwiex biss investiment għall-futur imma wkoll l-aħjar soluzzjoni għall-isfidi sew preżenti u dawk tal-futur. Min-naħa tagħha, il-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-Enerġija Kadri Simpson semmiet l-importanza tal-kooperazzjoni bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hekk kif il-kriżi tal-enerġija għadha tippersisti. Qalet li r-reġjun tal-Mediterran kien kruċjali f'din l-aħħar sena meta l-Ewropa kienet fi kriżi tal-enerġija. Il-Kummissarju Ewropew fakret li sena ilu il-Kummissjoni Ewropea nediet pjan biex tneħħi id-dipendenza tagħha fuq l-enerġija mir-Russja u qalet li r-reġjun tal-Mediterran kien kruċjali biex l-Ewropa issa tinsab f'sitwazzjoni aħjar f'dan ir-rigward. Hija qalet li l-Kummissjoni Ewropea qed taħdem sabiex ikun hemm iżjed interconnectors anke ma' kontinenti oħrajn waqt li l-Kummissjoni Ewropea qed taħdem ukoll biex ikollha interconnector tal-idroġenu.